Irridu noħolqu spazji miftuħa biex nagħtu pulmuni ambjentali ġodda f'żoni urbani waqt li nħarsu l-ambjent rurali. Dan il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech flaqa ma' numru ta' qdiet ambjentali. L-għaddiet preżenti Friends of the Earth flimkien għall-Ambjent Aħjar, Nature Trust Malta u BirdLife Malta esprimew it-tħassib tagħhom dwar l-ambjent li fl-aħħar snin kompla jitnaqqar. Fost l-oħrajn huma talbu biex l-ERA u l-Awtorità tal-Ippjanar ikunu kompletament indipendenti biex bekk l-artijiet ODZ ikunu protetti b'mod sieħ. Fid-daw ta' dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fakkar kif Gvern Nazzjonalista immexxi minnu se jkun qed jassigura li deċiżjonijiet rigward art ODZ se jittieħdu b'vot ta' 2/3 tal-Parlament. Waqt il-laqa Bernard Grech ippreżenta lil għaqdiet b'dokument dettaljat bil-proposti tal-Partit Nazzjonalista dwar l-ambjent. Preżenti għal-laqa kien hemm ukoll Karl Guder, Robert Kutajjar, Alex Manġon u Janice Ketkuti.